Il-Viċi Kap Nazzjonalista David Aġus saħħaq li l-Kap Bernard Grech kien ċar fil-konfront ta' Adrian Delija wara li nhar it-tnejn ħannis tiegħu lebsin bil-flokkijiet suwed bil-kliem Team Adrian Delija u dawn għadu wara u spiċċaw anki jibbujjaw lil Grech waqt id-diskors tal-indipendenza fuq il-fosos. Dwar dak li qal il-kap tal-partit il-bieraħ dwar il-każ li semmejt inti ta' Adrian Delija, il-kap kien ċar, naħseb aħna għandna regoli f'dan il-partit nimxu magħhom. David Aġus kien kostret jiġbed il-ħabel ta' Bernard Grech anke jekk mhux is-soltu li jidħol bejn Basla u Oxrita bħalma sparixxa waqt l-elezzjoni għal kap is-sena l-oħra, iżda fl-isfond li jrid iżomm postu ma' tmexxija nazzjonalista ta' Grech kellu jdoq it-trumbetta ta' Bernard Grech. Fil-fatt Grech qal li l-azzjoni ta' show of force ta' Delija hija waħda inaċċettabbli. Nibqa' ninsisti illi dawn it-tip ta' azzjonijiet għalija mhux aċċettabbli, aħna partit wieħed, bandiera waħda, arma waħda u allura hemm bżonn illi kulħadd jiġbed l-istess ħabel. Sorsi qrib id-dar ċentrali sostnu One News li tmexxija nazzjonalista tinsab irrabjata ferm għal Adrian Delija li spiċċa sera ix-xenu n-nies flok tkellmu fuq id-diskors tal-Kap Bernard Grech iktar innutaw il-preżenza tan-nies tal-fazzjoni Delija. Intant bħalma David Aġus fakkar fir-regoli, Bernard Grech kien qal li dak li għamel Adrian Delija jmur kontra r-regoli tal-partit. Aħna anka fir-regoli tagħna għandna li ma jistawx l-ebda kandidat illi jkollu anke dat tip ta' flokkijiet u affarijiet.